اكثر ما يدز بينك تنادي على انا اثير لك يا دو افريت اللي يهدموا بالالكتريكو يو ان كان ليش هين يو تتعبدوا مع الالكتريكو باش تشارجاو عليك الريد نقعدوا اتنتي اللي متى حنعملوا سيستم تاع وايرينغ تكون تفلح مش بس الافريت اللي عندنا بقى لسه مانكا الريد نحسبوا على الفوتور وكل 10 سنين لو كان هفنا ان اس ابارات ليوز الداول و 10 سنين اخرى سيكون هفنا اكثر ابارات ليوز الداول allora il mio sia i l'installazione li edna mlu fid dar tana bħalissa hija biżejjed għal 10 snin oħra jekk nieħdu network cables lum pratikament itwassalu mal-kullum kien għax ħafna mill-apparat qed jieħu network fih nistgħu ngħidu minn washing machines sa air conditioners sa CCTV cameras u ħafna ħafna iktar affarijiet. Id-dar tiegħek importanti li tkun connected, jiġifieri li jkollha bażi tajjeb ta' internet, telefon u television li jaqbad bl-internet. U dan ma nkunux nieħdu f'kamra waħda, jekk jista' jkun nistgħu nitfgħu fuq, isfel, fejlpu, insomma, kollhom kien. U għalkemm illum il-ġurnata għandna l-Wi-Fi fid-djar tagħna u aktar sigur u ħafna ħjar li tqabbad dirett bil-wajer għax huwa aktar fast. U għalhekk għandna bżonn aktar power cables, plakek, insomma. Il-wires kollha jinġabru f'post wieħed u dak jissejjaħ id-distribution panel. Issa peress li d-darija kbira u fiha ftit solari mhux ħażin, id-daqs ta' din id-distribution panel huwa notevoli. Imma meta tara dak il-wires kollha miġburin. Tinkwieta xi ftit dwar is-sigurtà tiegħek. U biex insarħu Ras Daniel li hija kbira daqsxejn mhux ħażin u biex inneħħu dal-inkwiet mill-konduit ta' moħħu meta għandek installazzjoni fejn għandek ħafna cables diħlin fid-distribution board tajjeb distribution panel. Hemm xi ħaġa li tista' tagħmel biex isserraħ rasek li ma jkollokx inċidenti fid-dar. Eżatt, mela illum il-ġurnata l-Ena Malta tagħmilek bil-liġi li inti wara l-meter tad-dawl dejjem ikollok il-main switch u salva vita. Daw xogħolhom pratikament wieħed qed jipproteġik kontra short circuit tajjeb jew over current, jiġifieri naf qabad xi ħaġa li qed tixbed iktar kurrent minn kemm suppost jew għandha ħsara fiha. U l-oħra qed tipproteġik l-RCD li l-Maltin nafuha bħala salva vita kontra leakage current, jiġifieri bniedem għamel kuntatt ma' cable mikxuf jew ma' xi ħaġa li għaddej il-kurrent minna u flok jieħu xokku di tinduna u tfaqqa u tipproteġik u tiżolak totalment. U s-sistema għadha l-antika hekk jiġifieri jekk ikollok fol fid-dar jitlaqlek kollox jew inbidlu ftit l-affarijiet it-teknoloġija. Fl-antik kienet iktar għar mhux talli jmurlek id-dar kollha talli wara li tmurlek għas ikollok biex kemm tal-aħħar, jiġifieri tbiddel letteralment il-fjuż, toqgħod murant l-air mangri tixxi l-fjuż. Illum il-ġurnata bit-teknoloġija tal-MCB, tajjeb da kemm terġa' tirrisetjaħ, kemm terġa' taqbdu u ttellgħu il fuq waħdu. Ovvjament jekk ikun hemm fault ma jħallikx. U li hemm tajjeb ukoll li d-dar saru jiddividuha f'circuits differenti. Tajjeb u anki avvanzajna wkoll flok qed nużaw MCB, qed nużaw ukoll RCBO llum il-ġurnata li huwa combination tal-MCB tas-circuit breaker mas-salvavita fl-istess ħin. Jiġifieri jekk kien hemm fault fuq circuit minnhom, ma ntefitx id-dar kollha, ntefa' biss dak is-circuit u eliminajt dak is-circuit biss. U jeżistu sistemi fejn jerġa' jiġifieri kif iserraħ rasu li m'hemmx fault jerġa' jtella' s-sistema kollu waħdu. Il-teknoloġija dejjem tavvanza, Sander, jiġifieri llum il-ġurnata għandna anki apparat tajjeb ikun motori closer jgħidulu li dat qabdu mal-main switch u s-salvavita tiegħek tista' anki tagħmlu fuq circuit żgħar li jekk kien hemm fault da iċċekka li l-fault hija klirjat u jerġa' itella' id-dawl waħdu. Jiġifieri llum il-ġurnata qed ngħixu f'ħajja fejn bniedem mhux qiegħed id-dar. Mhux ħaj jasallura d-dar u jsib il-friża mniżla jekk għandu akwarium jsibhom soppa l-ħut. Jiġifieri tipproteġik ħafna dal-affarijiet, fimtu tagħmel sens ħafna llum il-ġurnata. Naf li wkoll ġiri smaj bi problema, jenna qed intihom lok kollha sewa l-problemi ta' dawl oli, dawl baxx. X'tista' tagħmel f'dak ir-rigward? Fortunatament Malta tal-aħħar snin tajjeb maċ għandna sors wieħed biss minn fejn tiġi ġenerata l-enerġija jiġi l-elettriku tagħna. Qabel kellna l-power station biss u kien ikun biżejt, però ovvjament id-demanda tant kibret li dorna għal enerġija alternattiva bħal solar panel se nkellem l-interconnector ġej minn sqallija. Di kreat problema ġdida ta' voltaġġ mhux stabbli fuq il-linji tagħna. U ħafna drabi u ċertu postijiet il-voltaġġ ħajitla jew ħajitbaxxa f'parametri li huma għoljien ħafna jew baxxa ħafna li mhumiex aċċettabbli u jispiċċaw jagħmlu ħsara fuq l-appliances tiegħek. Allura jeżisti dat device over and under voltage li pratikament jekk ikun hemm voltaġġ li huwa verament għoli b'10% jew jonqos b'10% jaqtalek id-dawl tad-dar tiegħek.
Ovvjament kif jiġi jistablu awtomatikament da jiġa jagħmellek id-dawlura, jġiblek id-dawlura għall-ġoddar tiegħek. U jekk se ninvesti f'dal over and under, da ġifi ħajqot jitfili u jixel id-dawl, m'hemm xi ħaġa nista' nagħmel biex forsi jżommu li dejjem stabbli. Eħe, jekk tridu mbagħad hemm option ta' voltage stabilizer, jiġifieri da flokka joqgħod jaqtalek u jiġa jiġi d-dawlura kif jiġi tajjeb, daħ ir-regola l-voltaġġ tad-dar tiegħek, jiġifieri jekk qed tittieħ input ta' voltaġġ għolja u voltaġġ baxx, daw waħdu ħajregola ħaltu 3 volts li huwa l-voltaġġ stabbli li għandek bżonn għad-dar. U hekk telli minn għall-problema li ħajqgħod jitfilek u jaqtalek id-dawl li ħin kollu waqt li hemm problema. Fid-djar tagħna, sensors u timers jagħmlu sens u jiffrankaw mill-konsum? Eħe, aħna nirrekomandaw ħafna li anki mhux fid-darba biss anke f'uffiċċju lum il-ġurnata tagħmel sensors u timers għax l-ammont ta' konsum li tkun qed tagħmel jonqos drastikament. Per eżempju, tipi differenti ta' sensors li jintużaw u ma' sensors daw it-tip li wieħed iwaħħlu jew ma' saqaf, jew ġros suffett, ovvjament jew inkella ma' ħajt, li kif bniedem taħġu kamra id-dawl xal waħdu. Once il-kamra mhijiex okkupata, id-dawl ħajntefa', jiġifieri nafu aħna tfal, aħna d-dawl mhix hawnlek kull imkien jew il-kamra tal-banju dejjem mhix hawnla, hekk ħassolvi dik il-problema. U timers. Eżatt, u mbagħad timers illum iġrat anke digital timers li bniedem nirrekomandaw ħafna li anke qabbad pereżempju il-water heater, il-geezer biex niftehmu da. Qabel kien drawwa li tixagħlu, nowa darba li waħħaltu tħallih dejjem hemm dejjem mhix hawnlu viva l-konsum tad-dawl għaddej. Inti fir-realtà jekk m'intix qiegħed id-dar m'għandekx għal fejn tħalli l-geezer jagħtex illum il-geezer sant huma effiċjenti li jekk tixagħlu siegħa sa tejqa' qabel huwa biżżejjed. Allura tagħmel timer li tissettjaħ biex ixellek il-geezer minn ħin sa ħin. U llum id-digital timers għandhom tajjeb li Nid tista' tgħidlu isma' fost il-ġimgħa ixħal dal-ħinijiet u fil-weekend ixħal ħin differenti. U mbagħad hemm id-dusk to dawn. Eżatt, u mbagħad hemm dusk to dawn sensor jismu miegħu. Da pratikament qiegħ ngħidu għandek ġnien inti jew għandek innaf dawl mal-faċċata. Tajpu flokka tuqgħod tagħmel timer taf inti il-ġranet daqqa jqisar u daqqa jitwalu. Da waħdu kif tinżel ix-xemx ħajx għallek id-dawl, tajjeb u kif terġa' titla' x-xemx fil-għodu ħajtfilek id-dawl. Iktar eżatt minn hekk naħseb ma tistax tkun.